Għandek bżonn servizz b'urġenza? Mela uża My Hurry App. My Hurry app li għandha tgħin lil dawk li qed ifittxu li jagħtu jew jutilizzaw servizz. Net News tkellem ma' Matthew Borchkar, il-kreatur tal-istess application, fejn qalilna aktar fuq lan tagħha u les tibda tiffunzjona mill-ewwel ta' Settembru li ġej. Lan ta' My Hurry App huwa li tagħmel dak li social media mhix qed tagħmel. Meta dak li jkun għandu bżonn servizz, jidħol fil-kategorija ta' dak is-servizz partikolari u jikkuntattja lil dawk is-service providers li għaw taħt dik il-kategorija kollha at the same time in real time. Dawk li jistgħu jaqduhom ħajrispondu lura. Allura hekk ħloqna effiċjenza fejn flok nċempel għal xejn għax ma jistax jaqdini, dak li jistaqdini naf minnu. U jekk nġibu element ta' figuri, jekk hemm 50 l-argument hairdresser u 20 jistgħu jaqduni, jiena nista' nifoka fuq dawk l-20. Allura naqqast il-ħela ta' ħin fil-verità u l-frustrazzjoni. Saqsejnieh ukoll kif wieħed jista' japplika biex jagħti jew jieħu servizz minn din l-app. Din l-app ħad tkun available to download f'Settembru, fl-ewwel ta' Settembru fil-fatt. Dak li jkun jista' faċilment iniżżel l-app kemm Android kif ukoll iOS. Jikrea account u għandna għal-service providers għandna 4 different packages. Għal-consumers hija totally free, jistgħu jitlu jagħmlu search, jagħmlu użu minna freely basically. Fi ftit kliem il-My Hurry app qed toħloq ukoll forma ta' forum fejn anke meta jkun hemm l-offerti int tirċievi n-notifiki. L-istess app ukoll għandha l-features li tigwidak lejn is-servizz li tixtieq anki permezz ta' mappa. Biex taħdem fuq app bħal din Matthew qalilna li trid ħafna ħin u għamel żmien għatta 40 siegħa fil-ġimgħa jaħdem fuq din l-application. Infatti huwa waqaf mix-xogħol full-time li kellu biex ikun jista' jiffoka fuq din l-app b'mod speċifiku. Huwa hawn ma naqas milli ringrazzja lil martu għal kuraġġ u s-sapport kontinwu. L-isfidi ma kinux faċli, jiena bdiet hemm determinat, però meta nemmen f'xi ħaġa nidħol għalja all out, palma fil-fatt għamilt. Minni għaddej fuq għadin minn Jannar. Ma kienx faċli għax finanzjarjament bin-nofs naqsu l-inqas bin-nofs fil-verità. Però hopefully hard work will pay off u din il-venture sir ta' suċċess. Matthew qalilna li s'issa jidher li din l-app qed tħalli l-frott kif din l-istess app ġabret interess anke minn barra minn xtutna.